Natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, nilqokom għal din il-lezzja divina tat-tieni ħadd tal-Għid, il-ħadd tal-ottava tal-Għid, il-ħadd ukoll tal-ħniena divina. Kif konna fżajna l-ġimgħa l-oħra, matul dan iż-żmien qaddis tal-Għid, il-lezzja divina mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma dwar il-Vanġeli tal-ħdud ta' dan iż-żmien sejrin jitwasslu lilkom mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. F'dan il-post, Marija tkompli jissejjaħ kif għamlet darba, ejja, ejja. Issejħilna sabiex niġu għand bina, sabiex nisimgħu il-kelma tiegħu, hija kelma illi tagħti l-ħajja. Aħna nħeġġukom minn qalbna biex sa fejn hu possibbli tkunu preżenti fiżikament fil-post hawnhekk fis-Santwarju illi jesa' lil kulħadd għal din il-lezzja divina. Imma minn qalbna insellmu wkoll lil tant oħrajn li jinsabu ma' qudiem magħna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, b'mod speċjali il-morda, l-anzjani, il-Maltin u l-emigranti tagħna. Ejjew niftħu widnejna u qalbna għal din l-aħbar it-tajba ta' Kristu irxoxt illi l-ewwel kelma li lissen
lid-dixxipli wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet hija issliem għalikom. L-animazzjoni llum sejra issir permezz tal-kant minn Mario Caruana u bintu Marija. Ejjew nipparteċipaw ukoll fejn hu possibbli permezz tal-kant. Nagħtu bidu għalhekk għal din il-lezzja divina tat-tieni ħadd tal-Għid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. Inroddu lek ħajr Missier Qaddejs illi tajtna l-grazzja li b'xi mod niltaqgħu ma' ibnek il-għażiż ħaj il-Xuxtat. Kemm fl-Ewkaristija, kemm fil-kelma, kif ukoll fil-qati ta' xulxin. Għatina l-lejla Missier Qaddejs li jinsaħħu u nkabbru din l-esperjenza tant importanti f'ħajjitna. Għatina li nagħmlu l-wisa, nagħmlu l-ħin fil-kamra magħluqa tagħna minħabba l-biżgħat, minħabba d-diffikultajiet u l-problemi li ngħaddu minnhom fil-ħajja. Għatina l-paċi tiegħek li tant nixtiequ. Iftħilna l-qalb bil-moħħ tagħna l-lejla
biex nilqgħu l-kelma li tatina s-serħan. Inti li tgħix fis-Sultan għal dejjem ta' dejjem. Amen. You belong to Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Is-sliem għalikom. Kif qal hekk, urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lil mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Is-sliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubiethom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu: Rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u idu fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal, qgħad f'nofshom u qalilhom: Is-sliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmin ta' xrajtni. Ħin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu, il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Noddu bil-qiegħda. Lord, I come. I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you.
where sin runs deep. Your grace is more, where grace is found, is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ to me. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You the one that guides my heart. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Sikwit nisimaw wara l-pandemija, jisu n-nies m'għadhomx jiġu knisja bħal qabel, mhux kullimkien. Imma hawn min jażel li jibqa' d-dar, li jinqata' mill-komunità u jibqa' d-dar jisma' l-quddiesa jew jitlob waħdu. Bħal kieku m'għadux iħoss il-bżonn tal-komunità. Ngħixuha anke fil-familji tagħna, l-esperjenza ta' xi ħadd minn uliedna jew xi ħadd minn dawk li nħobbu illi ngħidu ma kif m'għadux imur knisja. Imma jien daqskemm kont nagħmlu meta kien żgħir. Imma għaliex issa qisu dik l-esperjenza kollha tal-passat qiegħbet fix-xejn. Ukoll ikun hemm uħud fostna illi ma jaqblux forsi fuq kif timxi fuq ċertu affarijiet il-Knisja. Forsi jkollhom xi jgħidu b'xi mod mal-kappillan. Tinqala diffikultà u dak li jkun jażel illi ma jibqax imur jiltaqa' nhar ta' ħadd mal-komunità li tinġabar madwar l-Ewkaristija. Huma tliet esperjenzi simili ħafna għal dak illi jgħix Tumas fil-Vanġelu tal-lum. Din l-esperjenza ta' Tumas. Tumas ma jħoxx iktar il-bżonn tal-komunità. Imma x'jiġrilu, bil-mod il-mod Tumas ma jistax jagħmel l-esperjenza ta' Ġesu ħaj.
jekk mhux fil-komunità. Il-Vanġelu ta' San Ġwan bejn wieħed u ieħor inkiteb bejn is-snin 80 u 90 wara Kristu u nkiteb fil-belt ta' Efesu. Kien għadda diġà ftit ta' żmien mill-mewt ta' Ġesu u mill-qawmien tiegħu. U allura l-Kristjani l-insara dawk li kienu jemmnu f'Ġesu kienu bdew xi ftit jew isqijjew jiltaqgħu nhar ta' Ħadd bħalma kultant jiġrilna aħna. U l-laqgħa tal-Ewkaristija tal-Ħadd bdiet bil-mod il-mod tiddajjef, bdiet bil-mod il-mod tmajna. Il-belt ta' Efesu kienet magħrufa għar-rikkezza tagħha. Fost l-oħrajn kien hemm tempju kbir li kien bnieh Domizzjanu li kien l-imperatur ta' dak iż-żmien. Il-belt ta' Efesu kienet ir-raba l-ikbar belt tal-Imperu Ruman f'dak iż-żmien. Kienet belt importanti. Allura kien hemm rikkezza kemm trid. In-nies ma baqgħux iħossu l-bżonn li jmorru fil-Knisja biex jitolbu ħalli l-mulej jaqlalhom x'jieklu jew jagħtihom x'jilbsu. Jew jipprovdilhom għall-mart. Ma kienx hemm bżonn iżjed. Sitwazzjoni simili immens ħafna għal dik li ngħixu aħna bħalissa. Kważi kważi kif ikollok tistaqsi imma xi ddaħħal billi tmur il-Knisja. Ir-risposta tkun ma ddaħħal xejn. Jew iddaħħal ftejt. Allura dan il-Vanġelu din l-istorja hi verament miktuba għalina. Aħna li bqajna niltaqgħu fil-komunità. Aħna li qegħdin nassistu nosservaw nies li qegħdin bil-mod il-mod josfru mill-komunitajiet tagħna, jitbedu mill-komunitajiet tagħna. Uħud minnhom nies qrib tagħna. Uħud minnhom familjari tagħna. Ejja nimxu bil-mod il-mod matul din is-silta u fil-qosor nippruvaw nifhmu kemm aħna qegħdin f'din is-silta. Kemm hija silta tal-Vanġelu miktuba għalina għal kull wieħed u kull waħda minnha. Il-Vanġelu jgħidilna li dakinhar stess tal-qawmien ifisser fl-ewwel jum tal-ġimgħa imma kien fil-għaxija. Kien id-dlam u aħna nafu d-dlam x'ifisser fl-Iskrittura. Id-dlam huwa n-nuqqas ta' ħajja, id-dlam huwa l-pessimiżmu, id-dlam huwa l-inkwiet u għadwejjaq, id-dlam huwa l-egojiżmu għadnub. Kien id-dlam. Fl-ewwel jum tal-ġimgħa però, u l-ewwel jum tal-ġimgħa huwa l-jum li fih Ġesu arxuxtat u mqajjem. U għalkemm Ġesu irxuxtat, id-dixxiep li qegħdin fid-dlam u mhux biss magħluqin u mbeżża. Fid-dlam magħluqin u mbeżża. Ibqgħu ċerti li kull wieħed u kull waħda minna għandna l-biżgħat tagħna. Għandna d-dlamijiet tagħna. Ħafna drabi aħna ma nieqfux mix-xogħol, ma nieqfux nirriflettu għax kif tieqaf jiġrilek li taffaċċja lilek innifsek ma' dak li jint. Taffaċċja lilek innifsek mal-limiti tiegħek, mad-djufijiet tiegħek, mad-dbatija tiegħek, jew aħjar mal-biżgħat tiegħek. Fi kliem ieħor, kif nieqfu aħna naffaċċjaw mill-ewwel il-mewt għaliex għax il-biża' x'inhi. Kull biża' li aħna jkollna, anke minn sempliċement ġurdien jew irdiena. Kull biża' li aħna jkollna hi biża' mill-mewt, hi teddida tal-persuna tagħna, biża' mill-mewt. U dik il-biża' ħafna drabi tmexxina fl-azzjonijiet jekk mhux kollha kważi kollha tagħna, tal-ħajja tagħna. Jekk ikollna nirriflettu sew nindunaw li aħna naġixxu, niddeċiedu influenzati ħafna mill-biżgħat tagħna. Anki t-tajjeb ħafna drabi li nagħmluh biex nevitaw xi tip ta' biża' fil-ħajja tagħna. Interessanti għaliex għax meta dawn il-lowt kienu mbeżżaw bil-bibien magħluqa, Ġesu jiġi u joqgħod f'nofshom. Ma jfittxuhx huma, ma jistaqsux għalih huma, imma jiġi hu. Jieħu l-inizjattiva hu biex jidħol fil-ħajja tagħna. Jekk xi ħadd minna jħoss li m'għandux biżgħat, jekk xi ħadd minna jħoss li m'għandux problemi, naħseb li huma ftejt
jew forsi ħadd, imma jekk xi ħadd minna m'għandux biżgħat, wis probabbli għaliex jgħix alienat. Għax jimla moħħu jimla qalbu b'ħafna affarijiet tal-mod li ma jkunx jista' jkollu l-ħin biex jaħseb. Għax hekk kif nieqfu mill-ewwel titla' ħafna biża' fil-ħajja tagħna. Interessanti għax Ġesu jixtieq jiġi f'din il-biża'. Aħna nippruvaw nagħmlu kull ma nistgħu biex inħossuna secure, sikuri. Bħall-appost li għandna l-modi tagħna kif nagħlqu l-bibien biex minn għalina nħossuna secure. Manki bil-bibien magħluqa l-appostli huma mwerwrin imbeżżejn u hekk jiġri lilna. Il-biża' tibqa' takkumpanjana. Inserħu rasna l-ftejt meta nsibu xi tip ta' soluzzjoni, imma wara ftejt dik il-biża' terġa' titla'. Għax il-biża' fl-aħħar mill-aħħar mill-mewt jikbar minn kull tip ta' sikurezza li aħna nistgħu nsibu fil-ħajja. U Ġesu joqgħod f'nofsu. Interessanti il-verb li juża San Ġwan. Ġie Ġesu. Noqgħdu ftit attenti għax fil-Vanġeli m'għandna qatt miktub li Ġesu der. Ġesu qatt ma jidher. Ġesu joqgħod, jiġi joqgħod fin-nofs. Ikun preżenti. U l-verb juża San Ġwan noqgħod b'nofshom għandu bidu ma m'għandux tmiem. Irid jgħidilna San Ġwan li Ġesu għadu f'nofsna, anki hawnhekk f'din l-assembleja llejla. Għadu hawn f'nofsna ħaj. Mod speċjali qiegħed hawn f'nofsna ħaj fl-assembleja tal-Ħadd. Meta aħna niltaqgħu flimkien biex niċċelebraw l-Ewkaristija l-Ħadd, nippruvaw nirriflettu ftit l-iskema, l-istruttura ta' dan il-Vanġelu. Jibda fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu jidher f'nofs l-apostli fl-ewwel jum tal-ġimgħa, dakinhar tal-qawmien, imbagħad meta jerġa' jidher tmien tim wara jiġifieri l-Ħadd. U f'liema Ħadd, kull nhar ta' Ħadd, dan hu li jrid jgħidilna San Ġwan, kull nhar ta' Ħadd. U allura meta Ġwanni jgħid li Ġesu ġie u qagħad f'nofshom, dak il-verb qagħad għandu bidu ma m'għandux tmiem, beda joqgħod imma qatt mhu se jispiċċa milli joqgħod. Ġesu huwa preżenti fil-komunità tiegħu. Hija forma stramba ħafna tal-verb bil-Griek, jissejjaħ laurist, li aħna m'għandniex fil-lingwa tagħna, fil-lingwi moderni tagħna ma teżistejx din il-forma. Imma azzjoni li tibda u li tibqa' sejra, u li għadha sejra, u li se tibqa' sejra. Ġesu qiegħed f'nofs il-komunità. U meta Ġesu qiegħed f'nofs il-komunità x'jagħmel? Jagħti l-paċi. Għandna 3 darbiet tal-Vanġelu, sliem għalikom. Il-karatteristika prinċipali tal-preżenza ta' Ġesu ħaj hija l-paċi tal-qalb. Hija l-paċi fil-komunità. Hija dan il-ferħ li ma tispjegax. Hija din lena li wis iktar profonda mill-pjaċir. Il-pjaċir mort kiel tikla tajba ħadd pjaċir, mort sifirt safra ta' ġimma ħadd pjaċir, imma ddiet. Din il-paċi dan il-ferħ u iktar profond u jibqa' saħansitra anki taħt il-biżgħat, imur lilien mill-biżgħat. Din il-preżenza ta' Ġesu ħaj. U kif għalhekk Ġesu jirjom idejh u ġembu, x'jiġifieri x'irid jgħidilna San Ġwan, x'irid jgħidilna Ġesu b'din id-dimostrazzjoni, b'din il-manifestazzjoni tiegħu mhux wiċċu, ma jarfuhx minn wiċċu, imma jarfuh minn idejh u minn ġembu. Jarfuh mis-sinjali tal-imħabba. Hu kul danu ġismi, hu ixrob danu demmi, hemm xi mħabba aktar minn din li xi ħadd jagħtini lill-ġismu biex nieklu biex inkun nista' ngħix. Hemm xi mħabba ikbar minn din li xi ħadd ikun jista' jagħtini lil-demmu biex nista' nixrob, biex ma mmutx bilaċċ, biex nintela bl-ispirtu tiegħu. U dan hu li jiġri f'kull Ewkaristija li aħna niċċelebraw kull nhar ta' Ħadd. Għalhekk is-sinjali tal-irxoxt mhux wiċċu, mhux il-ġisem tiegħu, noqogħdu naqra attenti għax ħafna drabi aħna nimmaġinaw lil Kristu rxoxt bħala katavru rianimat.
Ġesu kif kien preċis qabel miet u dak Ġesu ta' qabel se jerġa' jieħu l-ħajja. Le, ir-riżurezzjoni, l-qawmin ta' Ġesu mill-mewt m'għandux jaqsam xejn mar-rianimazzjoni tal-katavru. Hija preżenza differenti, tant li jidħol bil-bibien magħluqa. Tant li jetaw preżenti anki l-lejla. Ikun hawn preżenti fl-Ewkaristija, f'kull qudiesa li niċċelebraw u ma narawx bajnejna u ma nmissuhx bidejna, imma nħossuh. Inħossuh. Il-paċi tiegħu tinħass fil-komunità. Issa naraw kif tinħass din il-paċi tiegħu fil-komunità. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, u żgur li jifirħu d-dixxipli meta jaraw lill-mulej. Biex tgħid tara bil-Griek hemm diversi verbi, aħna għandna tnejn, forsi tara u tħares, forsi tinduna. Imma bil-Griek biex tgħid tara hemm ħafna verbi. Il-verb użat f'din is-silta minn San Ġwan mhux sempliċement tara u tiddeskrivi dak li qed tara bajnejk, jien qiegħed nara lilkom bħalissa, qiegħed nara l-bankijiet u nies bil-qiegħda fuqhom. Le. Il-verb li juża San Ġwan huwa iktar profond. Il-verb huwa ideo. Tara mhux bl-għajnejn, ma tara bil-qalb u bil-moħħ. Bħalma tara bil-qalb u bil-moħħ id-batija tat-tifel tagħha anke meta ma jesprimijiex. Bħalma żewġ maħbubin jindunaw x'għaddej mill-qalb ta' xulxejn anke jekk ma jitkellmux flimkien. Biżżejjed iħarsu lejn xulxejn, hija ħarsa li tinfet fil-fond. U din hija t-tifsira tal-verb raw li jsemmi San Ġwan fil-Vanġelu, ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu kompla jgħidilhom il-paċi magħkom. Is-sinjal ta' Kristu l-xoxt huwa l-paċi tal-qalb. U l-paċi tmur kontra kull biża'. Kemm toħloq tensjoni u ansjetà il-biża'. Il-kol kemm aħna n-esperjenza tagħha. Kemm tpoġġina fuq ix-xwiek il-biża'. Kemm iġġalna naħsbu nirriflettu nkissru rasna biex insibu soluzzjoni il-biża'. U normalment l-ebda soluzzjoni ma tissodisfana 100%. Il-preżenza ta' Ġesu ħaj, is-sigurtà, iċ-ċertezza tal-ħajja li ġejja tal-qawmin mill-imwiet, iċ-ċertezza ta' Alla li qiegħed magħna, li miexi fi triq magħna. Din tatina is-serħan, il-paċi tal-qalb. U Ġesu jkompli mhux biss jagħtihom il-paċi lid-dixxipli kif għalhekk nefaħ fuqhom. Nefaħ fuqhom. Verb li nsibuh 3 darbit biss fl-iskrittura kollha kemm hi. Nsibuh fil-bidu tal-ktib tal-Ġenesi meta Alla joħloq il-bniedem. Niftakru li Alla ħalaq il-bniedem mit-tajn tal-art, imbagħad jgħidilna l-awtur tal-Ġenesi u nefaħ fin-nifseħ. U taħ in-nifs tiegħu, nifs nefaħ in-nifseħ huma kelma waħda. Taħ il-ħajja tiegħu lill-bniedem, fina hemm tiġri il-ħajja ta' Alla, sempliċement minħabba l-fatt li aħna ħolqien tiegħu. Imbagħad jerġa' jissemma dan il-verb fil-ktieb tal-profeta Eżekjel. Meta jara dik id-dera fil-witt ta' Ġosafat, dak il-ħafna Adam niexef mifrux fuq pjanura kbira. U jarah jingħaqad flimkien dan l-Adam. U jaraħ jibda bil-mod il-mod jilbes l-ewwel in-nervatura, imbagħad il-muskoli u wara jilbes il-ġilda. U fl-aħħar Alla jerġa' jonfoħ nefaħ f'dan il-ġisem mejjed ir-ruħ tiegħu u jieħu l-ħajja. Hija xbija xena li tfakkarna fil-qawmien mill-imwiet, mhux biss ta' Ġesu imma ta' kull wieħed u kull waħda minna. U dan il-verb nerġgħu nsibu hawnhekk. Meta Ġesu jonfoħ fuq id-dixxipli tiegħu u jagħtihom għal darb'oħra l-ispirtu tiegħu.
U allura jekk aħna għandna l-Ispirtu tiegħu, jekk in-nisrani għandu l-Ispirtu tiegħu, ma jistax jibqa' maqful ġewwa. Fil-fatt kif batni l-missier hekk jien nibat lilkom. Ma jistax jibqa' jibża. Kif batni l-missier hekk jien nibat lilkom. Kemm sabiħa din ix-xena. Għaliex? X'inhu l-maqlub tal-biża'? Il-maqlub tal-biża' huwa illi jien u int nkunu xhieda noħorġu l-barra, ma nibqgħux magħluqin fina nfusna u nkunu xhieda tal-ħajja ta' dejjem. Nkunu xhieda li Ġesu miet u qam. Kif? Billi aħna wkoll nuru l-kustat tagħna minn fut u nuru jdejna minn fudejn. Billi aħna wkoll nkunu knisja, nkunu nies li jħobbu bl-istess sinjali tal-imħabba li wara Ġesu. Nkunu nies bil-pjagi. Kif jgħidulna l-Papa, nies bidejhom maħmuġejn. Nies bidejhom maħmuġejn. Nies illi l-ħajja tagħhom minn xajr qotja kontinwa, disponibilità kontinwa ta' għadi għal minnu fil-bżonn. Jekk kienu naħseb li diġà nistgħu nibdew nifhmu xi ftit is-soluzzjoni li jagħtina San Ġwan għal dawk li kienu fil-komunità u telqu. Riflettu ftit, jien nistaqsi lil nnifsi. Jien qiegħed fil-komunità għal min hekk nippretendi. U forsi aħna wkoll. Għandna jdejna mitqubejn, għandna l-kustat tagħna minn fut, tal-mod li min jiġi minn barra bħal Tomas u jidħol ikun jista' jara, ikun jista' jmiss f'idejja il-weġat, il-pjagi li ġalitni nagħmel l-imħabba tiegħi lejn il-batut, lejn il-fqir, lejn minnu fil-bżonn. Ir-riklam li tittamel il-Knisja, l-ajta li tittamel il-Knisja, il-missjoni li tittamel il-Knisja li rridu nagħmlu aħna lil dawk li ma baqgħux jiġu wara l-pandemija, lil xi tifel jew tifla li għandek fid-dar li ma baqgħux jattendu l-qudiesa, lil dawk li minħabba għal xi raġuni jew oħra ma baqgħux jiġu għax ma jaqblux mal-mod ta' kif timxi, il-mod kif jimxi l-kappillan. Ir-riklam li nistgħu nagħmlu, il-missjoni li nistgħu nagħmlu ma' dawn hi waħda sempliċi. Sempliċi. Li jkollna jdejna mċabsejn, li jkollna jdejna mitqubejn, li jkollna qalbna miftuħa, li nkunu nies verament ta' karità kbira, ta' akkoljenza kbira, ta' mħabba kbira. Hija din l-imħabba, din l-akkoljenza. U ma' dawn il-pjagi ta' jdejna u tal-kustat tagħna l-ikbar, l-isbaħ, l-aqwa kalamita li tista' tiġbed lill-oħrajn li jkunu ħarġu mill-komunità biex jerġgħu jiġu. Ikun qed jgħidilna ftehim San Ġwan li kieku jieqaf sempliċement fuq dera ta' Ġesu, li jidher bidejh mitquba u b'qalbu mċarta, u Tomas jerġa' jidħol fil-komunità u jagħmel esperjenza ta' Kristu ħaj billi sempliċement imiss tkun ftit ħafna. Jgħidilna wisq iktar San Ġwan. Jiet jitlob minna wisq iktar Ġesu. Ħafna drabi aħna meta xi ħadd ma jibqax jiġi jew xi ħadd jitlaq mill-komunità u xi ngħidu affarijiet tiegħu, problema tiegħu veru. Jista' jagħżelu, jista' jagħmelu veru. Kulħadd għandu dritt għall-għażliet tiegħu, għall-libertà tiegħu. Veru, però ma ninsewx li l-għażliet tagħna huma kkundizzjonati immens minn dawk ta' madwarna. U aħna nistgħu jew inbedu jew inqarbu lil xi ħadd li jiddeċiedi li jibqa' jew li jitlaq mill-komunità. Komunità akkoljenti, parroċċa akkoljenti, saċerdot akkoljenti, nies akkoljenti. Akkoljenti ma jfissirx li jgħalqu għajnejhom għal ħażen. Akkoljenti ma jfissirx li jaċċettaw kull ma xi ħadd jew xi ħud jipproponu, mhux f'dak is-sens. Imma l-akkoljenza fis-sens tal-imħabba li qed jitlob minna Ġesu. Hija din l-akkoljenza li dejn mitquba u l-pjaga tal-qalb minfuda li tista' verament tgħin lil dawk ta' madwarna jagħmlu l-esperjenza ta' Tomas.
mulej tiegħi u Alla tiegħi. U Ġesu jkompli, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Ħafna drabi dejn nirriduċuha għal sentenza marbuta mas-saċerdoti mas-sagrament tal-qrar, imma wis iktar wiesa. Il-Vanġelu ta' San Ġwan ma ġiex miktub għas-saċerdoti, ġie miktub għal Kristjani komuni, għalina kollha kemm aħna. Meta aħna nkunu sinjal tal-imħabba ta' Alla, verament inneħħu il-kelma taħfer aktar milli taħfer tneħħi, telimina, tkeċċi, tħassar, verament inneħħu il-ħażen mid-dinja. Imma għandna wkoll ir-riskju li flok li nneħħu l-ħażen inżommuh fid-dinja. Jekk aħna ma nkunux f'saħħitna biżejjed, jekk aħna ma nkunux għamilna l-esperjenza ta' Kristu ħaj, verament. U minn flok nkunu għaddejja tal-oħrajn nippruvaw saħansitra ninqdew bl-oħrajn. Tumas ma kienx hemm, naħseb li issa l-kuntest diġà bibnieh ta' dan in-nuqqas ta' Tumas. Kien wieħed mit-12 Tumas. Palma dawk li hemm barra huma uħud minna minn din il-komunità. Huma Kristjani ħafna minnhom m'għamda bħalna jgħidulu t-tewmi. Il-kelma Tumas diġà minna nfisha tfisser tewmi. Imma San Ġwan jerġa' jagħmel underline taħta u jgħidulu t-tewmi. U jekk jissemma 4 darbit fil-Vanġelu ta' San Ġwan Tumas, 3 darbit minnhom isemmi l-laqam tiegħu tewmi. Ma' min tewmi? Miegħi, miegħek. Tewmi ma' kull wieħed u kull waħda minna. Għaliex? Għax il-kol kemm aħna għandna bżonn illum jew għada li nagħmlu esperjenza ta' Kristu ħaj billi nsibu komunità li tgħix il-kwalitajiet tal-persuna ta' Ġesu. Li tħobb bil-imħabba ta' Ġesu. U allura f'dan is-sens aħna mhux biss responsabbli li nkunu nies li nħobbu lill-oħrajn, imma wkoll aħna destinatarji, aħna nixtiequ li l-komunità nisranija ġibruha b'dan il-mod magħna. Interessanti din iċ-ċirkolarità. Jiġifieri min-naħa aħna msejħin minn Ġesu biex inkunu bħalu bidejna mitquba u b'qalbna mċarta. Imma min-naħa l-oħra aħna bħal Tumas nistennew li niltaqgħu ma' Ġesu ħaj propju fl-esperjenza li nagħmlu ta' xi ħadd li jilqana, ta' xi ħadd li jħobbna, ta' xi ħadd li jingħata tas-sew għalina. U għalhekk tagħmel sens id-domanda ta' Tumas. Jekk jien ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġenbu jiena ma nemminx. Kemm tagħmel sens din il-mistoqsija, din l-affermazzjoni ta' Tumas? Kemm tagħmel sens? Meta naqrawha, meta ninterpretawha b'dan il-mod. 8 ijiem wara, jum il-ħadd, 8 ijiem wara, San Ġwan b'mod ċar jgħidilna. Aħna minna xi żmien u xekk, kważi ngħidu l-quddiesa tal-ħadd m'għadix obbligu. M'għadix obbligu. Imma inti qed titkellem minn obbligu meta tiġi biex issiefer? Inti qed titkellem minn obbligu meta tiġi biex tieħu holiday? Ma titkellemx minn obbligu. Għaliex? Għax tieħu pjaċir issiefer, tieħu pjaċir tieħu holiday. Allura jew naqtowa dejn tal-obbligu tal-quddies. Jew neħħuha darba l-dejjem mill-vokabularju tal-fidi din tal-obbligi tal-quddies. Obbligati jew le nisimgħu l-quddies wara l-pandemija. Inti tħobbu lill-Alla jew le? Għax jekk tħobb lill-Alla u xek, għax aħna għandna bżonn il-flus, ma noqgħodux ngħidu aħniex obbligati jew le mmorru għax-xogħol, iridu mmorru għax-xogħol. Jekk inti tixtri, ma tistax toqgħod tgħid isma' jienix obbligati jew le mmur nixtri, taqbad u tmur tixtri. Allura l-quddiesa jien se nistaqsi jekk hix obbligu jew le. Nista' nistaqsi jekk hix obbligu jew le, imma baqa' ħafna x'nitgħallem dwar il-quddiesa. U jien, Don Anton, u intom aħna l-Kristjani, baqalna ħafna x'namlu ma' dawk li għadhom jistaqsu.
jekk il-quddisi x'obbligu jew le. Ifisser li għadna ma rrendejniex, ma milniex il-quddisa festa laqa ma' Kristu l-xoxt kif tassew jifima Ġesu, kif jifima l-Vanġelu tal-lum. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu jidħol u joqgħod f'nofshom. Għal darb'oħra għandna l-istess verb. U qalilhom isliem għalikom, il-paċi magħkom, għat-tielet darba. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja. U ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi jista' jemmen. Interessanti għax il-Vanġelu ma jgħidilniex li Tumas poġġa idu fuq it-toqba tal-kustati jew fuq it-toqba, ma jgħidilniex dan kollu. Ikkonkluditu l-arti, pittura u xekk l-istatwi, imma dan kollu ma jgħidilx fil-Vanġelu. Il-Vanġelu għandna biss l-istedina ta' Ġesu. U l-istedina mhix għal Tumas, imma għal kull minu tewmi ma' Tumas, għalik, għal kull wieħed u kull waħda minna. Fejn se npoġġu jdejna aħna? Fil-feriti tal-Knisja. Fil-feriti ta' nies li tanti ħobbru huma mweġġejn. Hemmhekk iridu npoġġu jdejna. U jdejna wkoll iridu jkunu mweġġa b'xi mod jew bieħor. Sfortunatament aħna ngħixu f'dinja u xekk billi hija allerġika għal kull tip ta' tbatija, sfortunatament qed tarmi wkoll id-tbatija tal-imħabba. U d-tbatija tal-imħabba id-tbatija li ġib il-ferħ fil-qalb, fil-fond tal-qalb tal-bniedem. U sfortunatament anki aħna fil-Knisja, forsi anki jien, din id-tbatija tal-imħabba qegħdin nippruvaw nagħmluha nillupjawha. Biex ma nħossuwiex. Hija problema kbira, dramma kbira. U Ġesu jikkonkludi l-Vanġelu. Anzi qabel xejn hemm stqarrija sabiħa immens ta' Tumas. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ma nistgħux ngħidu li Tumas ma kienx jemmen. Ma kienx se jasal biex jagħmel stqarrija bħal din. Meta jgħix l-esperjenza ta' Kristu ħaj fejn? Fil-komunità. Fil-komunità. Allura nneħħuha l-idea li aħna nistgħu nemmnu weħidna. Nneħħuha l-idea ta' Kristu iwa u Knisja le, anke jekk il-Knisja mimlija bid-difetti u bid-nubiet. Imma m'hemmx tagħmel Ġesu ħalla l-Knisja, f'din il-Knisja hu ħaj. B'dawn in-nies dajfejn, midinbejn, ħafna wkoll, iktar minn ħadd ieħor. Imma f'din ir-realtà aħna nistgħu nagħmlu esperjenza ta' Kristu l-xoxt. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Fil-bidu bdejna nitkellmu dwar il-kuntest soċjali u storiku li fih inkiteb il-Vanġelu ta' San Ġwan Efesu madwar is-sena 89. Kien hemm imperatur dak iż-żmien Domizzjanu u kien l-ewwel imperatur li fl-ittri tiegħu, l-ittri li kien jibgħat, kien jikteb il-mulej tiegħek u l-Alla tiegħek li qed jibgħat dil-littra. Proprju dawn iż-żewġ kelmiet. Il-kurjos tiegħek bil-Grek, il-mulej is-Sinjur tiegħek u t-tew tiegħek, Alla tiegħek, kien isilu nnifsu Alla. U allura din l-istqarrija tal-fidi ta' Tumas tagħmel ħafna sens. Palli kieku jien u int illum ngħidu il-mulej tiegħi u Alla tiegħi mhux il-flus. Palli kieku jien u int illum ngħidu l-mulej tiegħi u Alla tiegħi mhux l-apparenza kif nidher. Palli kieku jien u int illum ngħidu l-mulej tiegħi u Alla tiegħi mhux il-popolarità. Palli kieku jien u int illum ngħidu l-mulej u Alla tiegħi mhux l-emozzjonijiet, mhux kif inħossni, imma l-mulej u Alla tiegħi u Ġesu. Din hija l-isfida tal-Vanġelu tal-lum illi jgħod ħafna l-żmienna u Vanġelu ta' żmienna. Il-konklużjoni. Kemm sabiħa, jien nippruvaw nifhmuha flimkien, hemm min ta' xrajtni ħen jien dawk li ma rawx u hemmnu. Aħna għandna l-idea illi biex temmen tittara. Mhux veru. Mhux veru. Il-maqlub huwa veru. Biex nara irrid nemmen. Ħanġibilkom eżempju sempliċi. Jien biex nara f'persuna batuta, biex nara lil Ġesu u nibqa' nħobba u nieħu paċenzja bija
u min għandu xi anzjan jew xi anzjana d-dar jaf x'qed ngħid, tittemmen li dik Ġesu, tittara lil Ġesu fija. Eżempju sempliċi, nistgħu nibqgħu sejrejn bl-esperjenzi kollha tal-ħajja. Jien nara, jien nifhem jekk nemmen. Irriflettu naqra fuq għadi. Jien nifhem u nara jekk mhux bil-maqlub. Mhux bil-maqlub. Jekk nemmen skont li nara, jien mhux se nemmen xejn. Għaliex mhux se nemmen xejn? Għax nibqa' fil-baħar li qiegħed nhom fih. M'għandi l-ebda għajnuna oħra li tgħinni naqra b'mod differenti ir-realtà li ngħix. Li tgħinni ninterpreta jew nispjega dak li qed jiġrili b'mod differenti mir-raġuni ta' moħħi minn kif is-solti jagħmlu l-oħrajn u mill-emozzjonijiet li nħoss. Il-verità qiegħda f'dan li qed jgħid Ġesu, int biex tara tassew, biex tgħix tassew, tittemmen. Ara kemm hu profonda l-Vanġelu. Ejjew nitolbu lil Mulej biex nerġgħu niskopru s-sabiħ tal-komunità li tiċċelebra l-Ewkaristija, imma jew ukoll inħossu responsabbiltà llejla. Tas-sejħa li qed jagħmlilna l-Mulej biex idejna jkunu verament mitqubin u qalbna tkun verament imċarta bid-tbatija tal-imħabba, imħabba li tilqa lill-oħrajn, li tilqa lil kulħadd. Il-Knisja, il-Qudies, għall-Vanġelu qiegħed iħallejk taħfer lir raġel tiegħek meta jonqsok. Qiegħed iħallejk tieħu paċenzja bil-mara tiegħek. Għax jekk dan mhux qed jiġri, it-tifel tiegħek jew it-tifla tiegħek jibdew jgħidulek idejk mhux mitqobejn, qalbek mhux imċarta, għalfejn qed tmur il-Knisja. U bil-wieqfa inkantaw flimkien il-missierna. Missier, Abba missier, Missier illi inti fismewit jitqattes l-isem tiegħek fil-qalb ta' ħafna wlied. Missierna illi inti fismewit tiġi saltnatek Mulej. tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif is-sema jekda fl-art. Tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif is-sema jekda fl-art. Missierna tina il-ħobs lajxin illi għanna bżon kull-jum. Aħfrilna d-nubit tana kif naħfru l-bnedmin li mana u ma kienu midjonin. Missierna La daħħalniex fi-żmien ta' tensjoni u tiġrid. Eħlisna minn kull ħażen mix-xibka tal-qarriq. Eħlisna minn kull qerħ ta' tilamijiet. tiġi saltnatek Mulej. Tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif is-sema jekda fl-art. Tiġi saltnatek,
tiġi sart naħatek ikun dak li trid ikun dak li trid ikun dak li trid kif is-sema hekk dak fl-ard. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Inroddu ħaj lill-Alla. Alleluja, alleluja. My God, I felt you there beside me in the night. You touched me and calmed my fear. Turn darkness into light, into light. My God, I feel you here beside me as before. My heart leaps to find you near, to feel you close once more, to feel your love once more. My God, I felt you there beside me in the night. You touched me and calmed my fear. Turned darkness into light, into light. My God, I feel you here beside me as before. My heart leaps to find you near, to feel you close once more, to feel your love once more. Ikun infaħħar Ġesu Kristu